Tul il-jum tal-ħadd waqt li ċ-ċelebrazzjonijiet tar-rebħa tal-Partit Laburista kienu għaddejjin f'Malta, il-medja internazzjonali tefgħet għajnejha fuq Malta u rreaġġixxiet tar-rebħa b'maġġoranza assoluta tal-Partit Laburista. L-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters irrappurtat kif it-tielet rebħa konsekuttiva tal-Partit Laburista ġiet wara kampanja fejn ġie enfasizzat l-amministrat tal-pandemija min-naħa tal-Gvern kif ukoll l-ekonomija b'saħħitha ta' pajjiżna u l-għajnuna għan-negozji u l-familji. Is-sit awtorevoli politiku kwota lill-Prim Ministru Robert Abela meta ħabbar li l-Partit Laburista rebaħ b'maġġoranza assoluta. Is-sit semma wkoll kif il-kap tal-Oppożizzjoni konċeda t-telfa elettorali. Euronews irrapporta dwar l-impenn tal-Partit Laburista sabiex waqt il-kriżi tal-enerġija madwar id-dinja ikompli jżomm l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija. L-istess sit innota kif il-Gvern immexxi minn Robert Abela irnexxielu jikkontrolla l-effetti tal-pandemija fuq il-ħaddiema u min ħaddem filwaqt li naqqas il-qatt għal livell rekord waqt pandemija. Is-sit The Guardian innota diversi fatturi li jagħmlu din l-elezzjoni ġenerali waħda storika, fosthom il-fatt li din saret fl-isfond ta' konflitt fl-Ewropa u l-fatt li kienet l-ewwel elezzjoni ġenerali fejn nivvutaw żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena. Is-sit innota wkoll kif sentejn bħala Prim Ministru Robert Abela ħadem sabiex tissaħħaħ il-governanza.